huma importanti l-ġenitur up to 8 years jaħslu snin huma ta' tfal tagħhom. Bel ma jkunu jafu jagħmlu lazz ta' żarbun tajjeb, m'għandhomx idejhom tajba biżejjed biex jaħslu tajjeb. Nilqawkom għal episodju ieħor ta' Kelmiet ma' Bambinelli. Illum għandna magħna l-Dr. Xantela Bellatanti li hija dentista u magħha ħanitkellmu ftit dwar l-ewwel set ta' snin fit-tfal tagħna. Nilqawk magħna, grazzi talli iltqajt li sedina tiegħi. Għandi pjaċir bik hawnhekk. Ħanibda mill-ewwel mistoqsija mill-ewwel jiena, naħseb l-iktar mistoqsija ġenerali fuq is-snin. Meta ħanistennew l-ewwel sinna fit-tfal? Mela, normalment tarbija toħroġ l-ewwel sinna ta' 6 xhur. Issa hemm average, so ġili toħroġ ftit qabel, ġili joħroġ wara, ġifieri importanti ma ninkwetawx għax hemm range ta' żmien meta toħroġ l-ewwel sinna. Normalment l-ewwel sinna li toħroġ hija sinna ta' taħt, mbagħad toħroġ ta' ħdejja u mbagħad imiss tan-nofs ta' fuq. Issa, ovvjament hemm pattern mhux kulħadd isegwi l-istess pattern u ma on average dak huwa żmien l-ewwel snin. U hemm xi ħnejdu hekk età li għandna ninkwetaw jekk is-snin pereżempju mħarġux inna pereżempju t-tifel jew it-tifla għandu sena u nofs u qatt m'għandux senna. Ara l-importanti jekk tara iva li qabeż ċertu ammont ta' żmien aktar mis-soltu tagħmel appuntament għand id-dentist ħalli tittawwal ftit tara li kollox all right. Normalment kollox ikun okay, però tajjeb li dak li jkun jiċċekkja u jserraħ rasu li żgur m'hemm xi problema. Ovvjament kulħadd jieħu l-pass tiegħu għal kollox. Issa, mbagħad mela jibdew itellaw is-snien sa meta l-ewwel set ikun komplut bej wieħed u ieħor dan. Again, on average ikollhom sentejn u nofs. Issa hemm min ikollu 3 snin biex ikollu l-snin tal-baby teeth kollha, però on average ta' sentejn u nofs ikunu ħarġu snin kollha. Jiġifieri ikollna 20 10 fuq u 10 taħt. All right. Jibda teething. Ejja, sa sentejn u nofs tieqa fil-kedda. Kif qed inżemm il-kelma teething? It-teething gels huma healthy għas-snien? Mela, it-teething gels huma tajbin normal nowadays li jsib fis-suq li jsib għand il-pharmacies huma teething gels tajbin, dejjem issaqsi l-aħjar il-pharmacist jew lid-dentista x'tirrakkomandalek, huma tajbin li jintużaw ġieli ma jkunux biżejjed, hemm affarijiet differenti li jistgħu jgħinu. Ġifieri basically ġieli ngħidu anke il-gażaża tista' tkessaħilhom ftit, tista' tixfilhom daw apposta ċuwies biex jkunu jistgħu jomodu. Worst case jekk ikunu aktar moġugħajn ikun hemm bżonn xi tip ta' mediċina bħal paracetamol jew ibuprofen. Ovvjament dak jiddependi skont l-età tat-tarbija. U dejjem l-aħjar nitkellmu jew mad-dentist jew mat-tabib jew mal-ispiżjat ħabba d-doża skont l-età tat-tfal. Mela, issa, jekk għandu l-ewwel sinna, irid naħsililu bit-toothpaste jew le għax waħda biss. Iva, dejjem ħanajdu iva. Mela. Istra? L-ewwel sinna qiegħda fil-ħalq. Issa ovvjament l-ikel il-ħalib at that point illi fih sokkor skont ħalibu, jiġifieri importanti nibdew bil-mod anke biex it-tifel jew it-tifla tidra kemm markuha ftit bil-mod fil-għaxija jew xi nsibu fit-ħin l-aktar biex jibda jidra il-baby tibda tidra illi qed taċċetta dik fl-istess ħin tkun qed tajn għax hekk hemm it-teething u qed torok fit il-ħanek qed tajnhom ukoll u qed tevita t-taħsir. Nistrina. U tuża toothbrush xorta jew tista' tagħmilha b'subajk. Tista' tagħmilha b'subajk, però l-aħjar hawn toothbrushes apposta jkunu żgħar anke tista' tilbishom f'subajk stess. All right, dawk tal-plastik ikunu tilbishom fis-suba. L-aħjar il-parent toqgħod minn wara il-baby. All right. Tiġi eħfef. L-aħjar, all right. Aħjar mill-qudiem eżatt għax tidher. U torok bil-mod anke torkun ftit il-ħanek. Hekk kont ħansaqsik, jekk torokx il-ħanek kollu jew is-sinna biss. Is-sinna hemm bżonn bħala minn lat ta' toothpaste, però when xenet torok li kemm daqsxejn teething il-ħanek ħajjin gost, ġifieri. Żgur. All right. U tista' pereżempju tuża toothpaste fuq is-sinna nimmaġina forsi naqa' teething gel fuq il-kumplament tal-ħanek biex ikunna aktar soothing. L-importanti li t-toothpaste ikun ammont żgħir ħafna għax fil-verità kull hemm ftit snin preżenti. All right. Ġifieri kemm iridu nagħmlu toothpaste? Issa, mela. Jiddependi ħafna fuq li tat-tifla, tat-tifel, tat-tarbija, mela. Ħanibdew minn tarbija, tajjeb l-ewwel ftit snin li ħarġu, mela għandhom inqas minn sena jew sena u nofs, kemm it-toothbrush kemm iċċappa sa ftit b'toothpaste li fih up to 1000 ppm ta' fluoride. Issa. All right.
Għaw ħafna toothpaste li jkunu fluoride free, ma fihomx fluoride, pero dawk ma jipproteġux kontra it-taħsir. Issa, mela, l-importanti illi inċabsuha biss it-toothbrush għax at that age it-tarbija ħatibla kollox. So, kemm inċabsuha biex li hemm fil-ħal, ovvjament ma tafx tobżo, ma tafx laħlaħ, allura importanti illi inċabsuha ftit u jkun fih dak il-ftit fluoride toothpaste biex nibdew nipproteġu. All right, ġifieri ċappasila ftit, u mbagħad m'għandekx għalfejn tlaħalħilha, m'għandekx jew ovvjament ħalli għax tarbija ma jnaf eżempju tifel ta' 3 snin, jekk tagħmillu ftit, m'għandekx għalfejn jiġielu jibżoq wara l-ilma. Tifel ta' 3 snin eżatt kemm nagħmlu daqs piżella żgħira ħafna ta' toothpaste fuq it-toothbrush, norkulu snien aħna ħalli nħallu lilu jew lila taħsilhom wara u ma importanti l-ġenitur up to 8 years jaħslu snien u ma ta' tfal tagħhom. Illa, taf li eżempju tifeltejn inħu għos noqgħod niraħ jaffeċu. U ma jkunux jagħmluha tajba, ġifieri good tajjeb li ħalli lilhom jafġu huma u jipprattika huma, jipprova huma ħalli jidraw u jitalmu kif huma wkoll. Right. Ma qabel ma jkunu jafu jagħmlu lazz ta' żarbun tajjeb, m'għandhomx idejhom tajba biżjed biex jaslu tajjeb. U jilħu snien mill-angolu kollu. All right. So importanti il-parents jew xi guardian xi ħadd jgħin dejjem it-tfal up to around 6 up to 8. All right. Fej jidħol il-ħin ġifieri ħalluhom jagħmlu waħedhom mingħajr it-toothpaste. X'in ħanitfgħu dik in-naqra żejra toothpaste aħna norku ħaħna. Ħalli noqtu snin kollha. Good to know, għax jiena kont tintijielu pereżempju nħalli nħu gost naraħ sejjerek. U ngħid tara xi ħlew. Ma taf li mhux qed jagħmlu daqshekk sew, ġifieri importanti. Good to know. U ta' toothpaste informazzjoni vera tajba, sabbi anka jiena personali bħala spiżjala kien minn għalija li sattu peress li ma jkunux jafu jibsqu l-ilma, skużi l-kelma, m'għandhomx bil-fluoride, ġifieri good to know. Fuq it-toothpaste ħafna drabi jkollok miktub illi over 2 years tal-fluoride. Eżatt, ħafna minnhom over 2. L-importanti kemm qed tagħmel fuq it-toothbrush li kemm iċċappasa biss jekk tixtieq tħallih juża u jaħsel snienu bit-toothpaste u t-tifel tieħ bla fluoride. All right. Inti mbagħad intaslhom lu inti użaw wieħed tajjeb li fih ftit fluoride li jkun fih inqas minn 1000 like għadu żgħir, over mbagħad 6 years importanti naqilbu 1500 ppm of fluoride. All right. Aħna over 6 years mbagħad naħseb meta jibdew jaqilbu għas-set tal-adulti bil-mod. Proset. Ġifieri under 6 years l-ideali jkun fih 1000. All right. Inqas minn 1000 hemm tal-500 ukoll tista' tuża lilu jekk tixtieq up to 2 years imma jkun ħafna inqas protective. All right, all right. No fluoride at all ma tipproteġi xejn kontra t-taħsir. Just it-taħsir. Just it-taħsir kemm qed neħida xejn dak li kell imma snien u at least jekk hemm bidu il-fluoride ta' toothpaste jgħin biex jagħti daqsxejn minerali lura lis-sinna. U jekk jużaw fluoride toothpaste, ħatejn biex it-tieni set ikun iżjed healthy jew m'għandux jaqsam. All right. M'għandux jaqsam. It-tieni set jibda jifforma minn ta' eta żgħira ħafna, ġifieri once li jitwieldu. Infatti meta ġieli pereżempju ikollok tarbija u forsi taqgħu tkisser xi sinna, ġieli ninkwetaw jew l-parents jinkwetaw fuq is-snin ta' ġewwa għax fuq ġewwa iva jkunu ġabdew jiffurmaw l-adult teeth. Ġifieri mhux ħataffettwa ġast ħatejn biex ma jitħassrulekx l-ewwel set. L-ewwel set huwa importantissimu għax it-tfal jridu jiklu bih u jridu jevitaw l-uġieħ fis-snien. Ġifieri importanti li nżommu healthy, daqskemm importanti li nżommu t-tieni set healthy. Vera, x'in naħseb dinja anke eżempju jiena it-tifel għandu 3. Ili ngħid meta ħanieħdu għand id-dentist. Meta għandna naħduhom għand id-dentist? Id-dentist idealment nieħduhom ma li toħroġ l-ewwel sinna. Imma ħafna drabi jkunu għadhom żgħar ħafna, mhux ħajqogħdu, so anke tmur għal check-up il-parent u tieħu ġast it-tarbija magħha biex tibda tidra ftit l-ambjent. U forsi id-dentist jittawwal kemm jara li kollox sew għax darba rari insibu fit-taħsib xi ħadd li għadu żgħir ħafna. Issa mill-bqija by the age of 2 żgur għandu ideali kollu għamel ewwel check-up. Wasalna aħna. By the age of 2 jkunu ħarġu ħafna snin diġà. U jekk hemm min għandu riskju qoli ta' taħsir, nilħquh fil-bidu qabel ma jilħqu jiġu bihom imħassrin ħafna. So ideally by the age of 2 żgur ikun iltaqa' ma' dentist. U jekk l-ewwel set ikunu prone li jitħassru, it-tieni set ħajkunu l-istess? Mela. Meta ngħidu prone, irridu ngħidu ifhem da skont x'jieklu, skont id-dieta. Ġifieri iva, jekk l-ewwel set ta' snien hemm it-taħsir fih tajjeb li nindunaw early, one biex nevitaw milli jilħqu jitħassru ħafna u jkun hemm bżonn aktar trattament li mhux trattament sempliċi. U nilħqu
nirranġaw il-problema minn dak iż-żmien. Ġifieri jekk hemm problema ta' ħafna zokkor fid-dieta jew x'qed tixrob it-tarbija, nibdew nittekiljawha biex imbagħad ma jerġax ikollna l-istess problema once li joħorġu l-adult teeth. So that's very important. Tajjeb ħafna, stra interessanti. Jiena ma kontx naf, jiena l-ewwel set vera ħadtu fuq granti ta' xettu issa dan jaqa' u jkollna it-tieni set. Imma, alright. Le, importanti wkoll, importanti ħafna anzi. U jsiru eżempju trattamenti fejn taqla snien timla anka fl-ewwel set? Iva, isir Strina. Mela, għalhekk qed ngħidu mela idealment nibdew b'check-ups kmieni, ħalli jekk naraw li hemm xi tip ta' taħsir, ġieli jkun hemm taħsir minħabba li idumu jieħdu l-ħalib aktar minn kemm suppost it-tfal. Issa bil-lejl idealment once li jgħalqu sena, bil-lejl nibdew naqtawlhom milli jibqgħu jixorbu l-ħalib bil-lejl għax iħassar ħafna snin. Il-laħwa, alright. Allura, hawn ħafna affarijiet illi jgħinu u fl-istess ħin jistgħu jikkaġunaw xi taħsir. So, għalhekk tajjeb illi jibdew biċ-check-ups, issa jekk naraw li hemm xi taħsir għadu fil-bidu, nista' li jirnexxielna minn hawn minn hemm nagħmlu xi tip ta' fillings żgħar. Aktar ma jikber it-tarbija jew it-tifel, aktar ħatkun faċli. Għax ta' żgħira mhux faċli tagħmel treatment fuqhom. Ġieli konna bżonn anke nraqduhom it-tfal biex isir it-trattament meta jkun hemm ħafna xi jsir. Kien hemm xi qluħ xi ta' snien xi jsiru, ħafna fillings, etc. Imma ħafna drabi jirnexxielna naħdmu fuq it-tfal ma nraqduhom. Dejjem ovvjament skont l-importanti li ma nħux indaħlu xi biża' fihom fuq id-dentist. Ejwa. Importanti ħafna. U li għalhekk jibdew jiġu minn data żgħira, saw lilna jidrawna, jagħmlu ħbieb magħna, jagħmlu ċertu trust magħna u jħalluk. Meta jkun hemm dik it-trust mad-dentist, it-tfal jħalluk taħdem. Għax ikunu draw. Kważi aħjar mill-kbar. Tħanina. Imma meta jkunu jibżgħu ċertu biża' kbira jew ġast ma jistgħux jafdaw bl-ebda mod, unfortunately jekk ikun hemm bżonn isir trattament ikollna nraqduhom. Għax ġieli tfal imbezzaw midilhom ma tikolx ħallu pereżempju x'ħajkun għandok id-dentist, allura ovvjament id-dentist jaraw bħala dan qed insemmejt il-ħelum. Ovvjament il-ħelu żgur huwa wieħed minnhom, imma x'hawn forsi ikel li fih għandna nevitaw speċjalment fit-tfal għax iħassar is-snien u forsi maħniex daqshekk konxji tiegħu. Il-ħelu ovvjament it's quite obvious. Ħanibdew mill-aktar xi ħaġa li kull tarbija għandha bżonn li hija l-ħalib. Kif konna qed ngħidu mela l-ħalib once li it-tarbija tagħlaq sena, nibdew kemm jista' jkun mal-lejl naqtaw mill-intu għal ħalib għax issa qed tiekol u qed tiekol tajjeb. So ħatibqa' tqum out of habit, ħadkun tibqa' tixrob il-ħalib out of habit, jiġifieri importanti li nibdew bil-mod il-mod naqilbu għal ħalib illi ma tantx fih zokkor. Issa, jew idealment ilma bil-lejl, dak l-ideali, però hawn ħalib li ma tantx fih zokkor. Però ġifieri once li għal 1 year nibdew minn hemm. Issa, imbagħad drinks kemm jista' jkun inżommu ma' ilma u ma ndaħlux is-soft drinks fin-nofs għax dawk huma għal kulħadd iħassru ħafna snien. Imbagħad ħelu ċokolat, affarijiet hekk. Nimmaġina packed juices li pakkjati li ma jkunux il-friski. Eżatt xi smoothies li tixrihom lesti mhux li tasar. Issa again smoothies ukoll ma tantx huma tajbin għas-snien għax once li tasar il-frott qed toħroġ ħafna zokkor. Idealment ukoll il-frott jittieħed sieħ. Imma aħjar frott frisk smoothie li jkun frisk mill-smoothie li tixtrih. Again, fihom ħafna zokkor. Sponges, min jasab sponges ma sponges fihom it-zokkor. Irrifi tajjeb li naqraw daqsxejn. Is-cereals naħsebhom. Is-cereals process. Dik xi ħaġa li tinstama bħala xi ħaġa healthy. Eżatt. Li fiha ħafna zokkor. U naħseb iktar għar mis-cereal ma' cereal bars li għax dawk jaqduhom bit-zokkor. Għax forsi dak li junidu tfallu cereal bar flok is-cereal. Imma tittara again x'cereal tuża u ħalib abjad. Okay. Għax il-ħalib li ma jkunx abjad ikun fih ħafna zokkor again. Kull ma tinżidu għat-toma tajba qed tinżiduha b'aktar zokkor li m'hemmx għalfejn. Il-ħalib frisk ta' Malta kif inhu bħala zokkor? Dak huwa tajjeb, ġifieri wara wan jekk bil-lejl bit-tfal bl-ilma mhux qed joqogħdu għall-ebda raġuni. Nagħtu l-ħalib ta' Malta l-frisk. All right, tajjeb. All right. Bħala toothpaste ta' tfal, inti semmejt li jridu jinbidlu skont l-età, ħabba l-ammont ta' fluoride.
Ejja ngħidu taż-żgħar. Jekk ikunu pereżempju ġieli ssib flavors tal-frawli, ġieli ssib flavor ta' tutti frutti pereżempju, dawk huma ħżiena jew le, għax hawn min jaħseb li jkunu bil-fors tal-mint. U hawn ħafna tfal li t-toma tal-mint iddejjaqhom u ma jkunux li jridu jużaw toothpaste jew jaħsu slieħhom ħabba li l-mint ovvjament ikollu dik l-aftertaste li forsi lilna l-adulti toġobna ma lilhom. Eżatt, le minn daqshekk li fihom dit-toma tajba huma tajbin. Ġifieri dak it-toma mhix it-tip ta' zokkor, ġifieri huwa tajjeb ħafna, anzi kif ngħidu tfal, ħafna tfal iddejqhom il-mint, ġifieri importanti anzi li nsibu dawn l-alternatives illi huma tajbin għalihom illi mhux ħajiddejqu waqt li taslu sninhom. U jekk iddejqhom toma dejjem nippruvaw ieħor differenti, hemm ħafna tomid differenti li nistgħu nsibu fis-suq. So xi toothpaste tajjeb ħansibu żgur. All right. U nimmaġina l-importanti dejjem nitfgħu aħna speċjalment jekk kollu toma tajba biex mhux jaqbdu. Kif jagħmel it-tifel tiegħi pereżempju, il-fluoride fli kont qed nużawx ma jien kemm għalija li li bil-fluoride ma jistgħux jibilgħuh. Eżin ma jistgħux jibilgħuh, imma kont nibża għalhekk titfal ftit. Eżatt, li mhux li jaqbdu jikluh le, għax ħażin ħafna mbagħad jkun fih il-fluoride. So importanti li tkun fidej il-parent. Eżatt, alright, dik hija importanti ħafna. Issa, mela, fuq toothpaste kellimna it-toothbrushes. Għaw xi toothbrushes partikolari kif għandha tkun it-toothbrush u kull kemm għandha tinbidel. Mela, it-toothbrush again tiġi skont l-età, jiġi biex int mort l-ispiżjar jew minn fejn tixtri toothbrush tixtieq inti tara li tkun tixtri għal-età tat-tarbija tat-tifel tiegħek, under 3, over 3, over 6, etc. U kull 3 xhur għandha tinbidel it-toothbrush. Alright. One għal hygiene purposes għax imbagħad ikollha ċertu mikrobi magħha u 2 għax ma tibqax tajba bħala l-bristles tagħha. Ġifieri kull 3 xhur idealment kulħadd għandu jibdel it-toothbrush. Fil-fatt tara u speċjalment jekk tħalli tfal jagħmlu waħedhom u jafsu. Għax ma sabi jibdew jagħmoduha. Iżjed u iżjed tiġi hekk. It-tfal iridu jiflossjaw jew le? Jew jużaw mouthwash eżin naf li hija diffiċli, imma flossing ta' dik l-età żgħira li. Ma niflossjawlhomx aħna. Ikun hemm ħafna spazju bejn is-snien, anke huma jikbru aktar jinfetaħ l-ispazju. Once li jibdew ħirġ is-snien il-permanenti mbagħad iva, once at the age of 6 nibdew nidraw bil-mod li jsir intuża l-flossing. Mouthwash l-istess ħaġa. Hemm etajiet up to kulħadd differenti. Normalment up to around age 4 ma jafux jobsu, so nukli jużaw mouthwash. Once li kunu jafu jiva jilaħalħu jobsu, again hawn mouthwash apposta ta' tfal tista' iżid biex again tajn kontra t-taħsir in ġenerali. Ġifieri iva, ma jridu jkunu jafu jobsu mbagħad. U dak nimmaġina ilaħalħu it-toothpaste stess. Mela, ara idealment dejjem naħslu snienna nobsqu biss u ma nagħmlu xejn aktar. Ma tlaħlax bl-ilma. Ma tlaħlax bl-ilma. Alright. L-aħjar jekk ħatuża xi mouthwash, tużah f'ħin ieħor. Ella-ħwa. Per eżempju, ħsilt snienek fil-ħodu fil-għaxija kif suppost, qabel norqdu dejjem l-aħħar ħaġa l-aktar ħin importanti. Alright. U f'xi ħin ieħor spiwar l-iskola jew f'xi ħin laħalu da xi ħalqna jew ħalq it-tfal bil-mouthwash. Issa, jekk ma nafux ma nlaħalux ħalqna bl-ilma, ma jtinsbel nlaħalħu bil-mouthwash. Ġifieri jekk mdorrin bil-forsi nlaħalqu ħalqna at least tuża mouthwash għax tuża ingredienti li jekk ħajbqa' daqsxejn hemm qed jgħin ukoll biex is-snien ma jitħassunniex. U dir raġuni hija biex it-toothpaste jagħmel lega. L-ingredient hemmhekk tat-toothpaste biex ikollu ċans l-ingredient actually jaħdem u jista' jgħin kontra t-taħsir. Ġi mhux ġast punti li neħina li kell aħna menni. All right. Punti l-ingredjenti wkoll li fih it-toothpaste tajnih naqra ċans biex jaħdem ukoll. Din kienet xi ħaġa li riċentament sirt nafa, jinkimna li titlaħalħu sew anzi ma tħallix fil-ħalle. Ħan dawarlek ftit is-suġġett viċin ħafna flok fuq it-tfal fuq in-nisa tqal. Huwa minnu li tqala tista' tħassarlek is-snien jew jaqgħulek. Mela. Le? Mela, ħanispjega daqsxejn. Meta tkun taf li inti pregnant, idealment bej it-third month, ġifieri fis-second trimester, idealment ikollna appuntament għand id-dentist. Għal xiex, ħalli nagħmlu check-up tajjeb, naraw x'hemm bżonn isir, naraw hemm xi bżonn tindif tas-snien u tal-ħanek, u jekk hemm xi problemi, ovvjament, intekiljaw f'dak iż-żmien għax l-aktar żmien li huwa safe, żmien illi tkun komdu wkoll fuq is-siġġu u l-aktar żmien safe ta' tqala. Issa,
Jekk hemm xi problema fil-ħanek u hemm pereżempju ħafna ġebla jew ħafna infjammazzjoni, waqt itqala ħafna drabi narawha qed tigrava l-aktar minħabba changes in hormones li jkollha l-mara. Ġifieri, għalhekk importanti ħafna li jkollna l-ħanek nadif. Issa ovvjament jekk qed nippjanaw il-pregnancy, we make sure li minn qabel għandna nadif. Imma jekk ġiet out of nowhere insir naf li aħna pregnant, at least we make sure li morru għand id-dentist neċċekjaw li kollox sew, issir it-tindif tal-ħanek, ħajkonna l-ħanek b'saħħtu u d-dentist jista' jispjegalek x'hemm bżonn isir, kif tuħsib aktar, etc. Hemm min ibati ħafna b'morning sickness. Again, morning sickness hemm ħafna għaxtu involut. Meta jneħħu speċjalment. Għal dik ir-raġuni min jara li s-snien ukoll qed ibatu aktar uġieħ fis-snien. Jiġifieri again, ħafna drabi il-problema tkun diġà hemm minn qabel itqala, għax diġà ikunu mħassrin is-snien. Tigrava minħabba dik is-sitwazzjoni. Imma again nistgħu nevitaw milli naslu f'punt fejn jimrat il-ħanek, fejn nilfu xi sinna. Importanti ħafna illi jsir iċ-check-up għax imbagħad xi ntwellet l-aħħar ħaġa li kollok fuq moħħok wara għand id-dentist. Żgur. So idealment titissib iċ-ċans wara. Naħsib naqra qabel. U toothpaste, mouthwash, dak kollox jibqa' jintuża normali jew għandek tuża eżempju Flora, jfili nimmaġina li leha, għax qed li mhux protettiv. Jibqa' jintuża kollox normali, again jekk id-dentist imbagħad jirrakkomanda xi ħaġa li tkun medicated għax ikun hemm bżonn, imbagħad timxi ma lejlek id-dentist. Għamil bqija tibqa' tuża kollox, anzi importanti li nieħdu aktar ħsieb, natfu naqra aktar bejn is-snien, norqu naqra aħjar biex ma jkunx hemm problemi. Ġifieri anke pereżempju jkun hemm bżonn cleaning għand id-dentist dak jista' jsir waqt itqala. Iva, kollox jista' jsir. Nipprovaw nevitaw x-rays jekk m'hemmx bżonnhom, però fillings, cleanings, jekk hemm bżonn xi qluq, kollox jista' jsir. Importanti li dejjem naraw il-medical history tal-mother u ovvjament naraw li jkun kollox sew u kollox jista' jsir mill-bqija. Anzi importanti illi jekk hemm bżonn jsir xi ħaġa issir mingħajr ma nħalluha tilħaq tasal fejn bżonn xi antibiotics, xi painkillers. U żgur, eżatt, għax imbagħad jistgħu jintużaw meta il-ħsara li jkun hemm tista' tagħmel ħsara iktar lit-tarbija mill-mediċina, mhux għax tagħmel ħsara l-mediċina, ma ovvjament dejjem ikun hemm dak l-element ta' riskju. Imma dejjem taf li qed tista' tevita. Eżatt. Ma tistax mod ieħor, imma tista' tevita milli tasal dak il-punt tipprova. Ġifieri anke snien jistgħu jimtlew. Alright, istra. Idealment kif qed ngħidu second trimester biex tkun komda, third trimester tkun daqsxejn skomda fuq is-siġu tad-dentist. Żgur. Issa, nisa tqal, adulti, tfal, babies, kull kemm għandhom jiġu għand id-dentist, meta tuġana s-sinna, le. Mela, aħna dejjem ngħidu on average every 6 months tagħmel check-up. Dik mhix regola għal kulħadd, hawn min jaf jieħu ħsieb ħalqu vera tajjeb, iżomm ħalqu vera nadif illi once a year huwa biżżejjed u hemm min ikollu bżonn jiġi aktar regolari. Però on average ngħidu once every 6 months, tibda b'check-up once every 6 months u mbagħad li jgħidlek id-dentist xi rakkomandalek in-next follow-up meta jkun huwa skont l-istorja tiegħek, skont kemm inti, skont il-problemi li jkollok bħalhekk kemm takkomoda għalek ġebla, etc. Tajjeb, alright. Però iva anke għat-tfal at least once a year isir check-up huwa importanti. Tajjeb ħafna. L-aħħar mistoqsija ġitni issa ġo moħħi. Braces isiru fil-first state, pereżempju jiena fek xi ħadd telgħu tnejn fuq xulxin. Isiru? Iju, mela. Isiru, però mhux ta' żgħira. Jiġifieri tista' tagħmilhom meta it-tifel għadhom ma bidlux snierhom kollha. Skont ċed nipprovu nirranġaw. Hemm problemi fejn pereżempju is-snien joħorġu wara xulxin mhux kif suppost ngħidula crossbite. Nirranġawha kmieni biex ngħinu l-ħalq ikompli jiżviluppa in the right way. Jekk pereżempju x-xeda qed jifforma wisq żgħir nista' hemm brace apposta biex inwessaw daqsxejn ix-xeda biex hemm aktar spazju għas-snien. Hemm affarijiet każijiet fejn iva l-braces isiru ta' età żgħira. Xorta dejjem ikun hemm dawk average ta' xi 9-10 years. Alright, ġifiet ngħidu jkun hemm ftit milk teeth u ftit adult teeth. Qatt ma nagħmlu meta jkunu milk teeth biss. Dejjem ikun hemm diġà l-adult teeth preżenti għax dawk ħajruna li hemm bżonn. Mhux ħa nippruvaw nirranġaw il-baby teeth bl-ebda mod. Però adult teeth iva, u mbagħad once li naraw illi hemm bżonn jew illi jaf ħajkun hemm bżonn il-qudiem, dejjem nibqgħu niffollowjaw meta jkun hemm bżonn li jibdew il-braces. Alright. Jistgħu jibdew.
U per eżempju, l-istess għax jina naħseb la naf xaħat minn hu, la naf xaħat minn kuġini. Jekk is-snien per eżempju telawek l-ewwel set, dak ifisser li t-tieni set ħajtla hekk jew le? Le, all right. Ara, li tara ċertu pattern meta tara per eżempju l-snien ta' fuq ħarġu l-barra ħafna minn ta' taħt. Jew ta' taħt taromna aktar l-barra minn ta' fuq. Dak jibda jurina kif ħajżviluppa l-ħalq. Again, it's just a sign ma jfissirx għax hemm il-growth, ħajkun hemm ħafna growth għaddej. Pero jekk is-snien ħarġu daqsxejn dawrin il-baby teeth, ma jfissirx li l-adult ħajkunu daqsxejn dawrin. U jekk ħajkunu sbieħu spaced, ma jfissirx li l-adult ħajkunu sbieħu spaced. All right. Pero jekk naraw daqsxejn spazju, nieħdu gost bih għax nafu li hemm spazju biżejjed biex snien il-kbar, spazju għalihom. kbar. Jekk ma jkun hemm xejn spazju fil-baby teeth, aktar jiva mill li ħajkun hemm daqsxejn snien imrikbin il-qudiem għax ma jkunx hemm biżejjed spazju biex jiffitjaw. U żgur, għax kemm fit-tieni set kemm ikun hemm snien? Issa ħajkollna iżjed snien minn ta' tfal, xumbat il-qoddim ħajkollna 28 plus another 4 tal-wisdom teeth. All right, ġifiri hemm 8 oħra, ġifiri l-ħanek irid jakkomoda. Pero u ma joħorġu. 4 u 4 naħseb u 4 fuq u 4 bisfel. Wara l-baby teeth joħorġu it-tlet idras warahom. Iġifieri, dik xaġa li tinsemmi, mela. Aħna l-baby teeth għandna 10 in l-arch. Wara dawk l-10, mhux flok l-10 ħajjoħorġu l-adult teeth kollha, warahom hemm tliet idras. All right. L-ewwel darsa toħroġ ta' 6 years. Ħafna ma jindurawx biha għax ma taqax baby tooth. All right. Ġifieri, mela l-ewwel darsa kbira tal-adulti toħroġ ta' 6 years. Din hija darsa tal-adulti u toħroġ wara l-baby teeth, warahom, ġifieri il-qi l-aħħar sinna u warajha, u allura ma tkunx waqgħet sinna baby tooth. All right, ħafna parents ma jindunawx. All right. So at age 6 importanti ndaħlu toothbrush aktar il-ġewwa għax hemm sinna oħra. U żgur biex tolqotha. Eżatt biex tolqotha. Għax qiegħda fuq wara u dik hija tal-kbar, so rridu nieħdu ħsiebha sew. U nimmaġina li toothpaste idealment iktar ma tkun il-head żgħira, iktar tkun faċli li nilħqu is-snien fuq wara u xejn. Toothbrush tkun dejjem żgħira kemm jista' jkun ħalli nilħqu sew fuq wara kif qed tajt. Għax inkella. U nimmaġina għax di wkoll kien hemm hawn min ikun irida ħarda, sa di iktar għall-adulti, ovvjament ħadd ma ħajxija ħarda tfal. Imma idealment tkun soft u xek as medium. Idealment tkun medium. Medium, all right, mela. Medium. Hard. Għax namlu ħsara l-ħanek. U l namel nimmaġina ta' senna. Medium, ġili nirrakkomandaw aħna soft. Ikun hemm każijiet fejn nirrakkomandaw soft, però l-aħjar medium jew nkellaw electric toothbrushes li huma tajbin ukoll. All right. Badda tkun differenti, però at least medium jew l-aħjar toothbrushes. All right. Semmejt l-electric toothbrushes, għaw ta' tfal. Naħseb ma jagħmlux ħsara billi jużawha tfal. Ovvjament jridu jkunu weta li kapaċi jużawha u jimmanuvraw biha. Jew jużawha l-parents fuq tfal jew nkella jekk jużawha tfal jridu jkunu jafu jużawha. Tintuża differenti mill-manual għax il-manual tittorok inti one by one in circles. All right. L-electric toothbrush tkun iddur in circles zi. Allura tagħmel xogħol kemm timxi ovvjament tagħmel il-ħin fuq is-sinna. Tagħmel il-ħin fuq is-sinna u xorta tiddur is-surfaces tas-sinna sew. Ġifieri importanti li jekk qed tintuża electric toothbrush tintuża sew ukoll, però hija mod tajjeb għal tfal li jaslu kemm jaslu xorta snin dejjem maħmuġin għax ma jkunux jafu jaslu sew. All right. Idealment dejjem jaslulhom il-parents imbagħad, imma jistgħu jużaw electric toothbrush għax qed tajnhom biex bil-mekanizm tagħha qed natfilhom. All right. Għax żgur inti tolqot quddiem, taħt u wara. U ovvjament tat-truf il-ġemp wara ned bejwet u għax ftit il-ħanek nimmaġina. Nistgħu wkoll natfu daqsxejn lil-sien ukoll bit-toothbrush. All right, tista' taħslu anke fit-tfal, ġifieri nistgħu naħsluhom bit-toothbrush stess. M'hemmx għalfejn tongue cleaner. Ovvjament ikun hemm tongue cleaner. Eżatt, però jekk ma jkollokx tongue scraper tista' tuża it-toothbrush u torok daqsxejn lil-sien. U toothbrushes li għandhom anke xi grips taħt li tista' tuża. Tajjeb. Naħseb bewet ieħor hekk il-qatna ħafna mis-suġġetti u l-mistoqsijiet li jkollhom il-ġenituri. Grazzi ħafna telli ġejt ma notajtna din l-informazzjoni u li kemm għalija għax għalkemm għandi ftit background fuq is-snien xorta. Kien hemm ħafna affarijiet li tallimthom illum miegħek. Tajjeb. Nittama li konna ta' għajnuna għalikom ukoll. U grazzi ħafna telli segwejtuna.